Għal kull euro li l-pajjiż qed jinvesti fi proġetti infrastrutturali li għaddejjin bħalissa fit-toroq Maltin, ser ikun qed jieħu lura madwar 7 euro fuq perjodu ta' 25 sena. Dan joħroġ minn studju li sar mill-ekonomista Gordon Cordina u li ġie ppreżentat waqt konferenza li għalija attendew bosta unions tal-ħaddiema, assoċjazzjonijiet ta' imprendituri u min ħaddem. L-istudju kummissjonat minn Infrastruttura Malta juri li x-xogħlijiet li għaddejjin fil-Marsa Ħamrun Bypass, fi triq tal-Balal, fi triq Buqana, il-mini ta' Santa Luċija u fi triq Sant'Andrija, b'investiment ta' 141 miljun euro, ser waslu għal benefiċċju ekonomiku ta' aktar minn 1200 miljun euro. Ir-riżultati tal-istudju juru wkoll li ta' kull sena is-sewwieqa ser jiffrankaw 5 miljun sija mill-ivvjaġġar, illi jfisser li kull persuna ser jiffrankaw 75 euro fi fuel kull sena għal kull vettura. Mawa News, l-ekonomista Cordina attribwixxa dawn il-benefiċċji ekonomiċi għal bosta fatturi fosthom nuqqas ta' inċidenti u popolazzjoni aktar b'saħħitha. Qiegħed jivvjaġġa minn posta l ieħor se jkun jista' jagħmel dan f'inqas ħin u bekk għandek iktar ħin xi tqatta kemm għall-ħidma kif ukoll mal-familja in terms ta' ħin ta' kwalità. Barra minn hekk effett ekonomiku importanti huwa l-fatt li l-pajjiż kollu kemmu ħajkun qiegħed jiffranka f'dak li huwa spejjeż ta' fuel għaliex b'inqas konġestjoni it-traffiku jimxi aħjar u biktar effiċenza u inqas ħela. Mill-istudju joħroġ ukoll li dawn il-proġetti ser waslu sabiex l-emissjonijiet mill-karozzi jonqsu b'aktar minn 62,000 tunnellata. Dr. Cordina spjega li ta' kull sena ser jiġu frankati 25 miljun euro fi spejjeż ta' fuel, waqt li l-produzzjoni ser tiżdied bi 18 miljun euro oħra fis-sena għaliex is-sewwieqa ser jagħmlu inqas ħin fit-traffiku. Il-Ministru għall-Infrastruttura Ian Borch qal li b'dawn il-prospetti, il-Gvern qiegħed jagħti lin-nies ukoll aktar ħin ta' kwalità mal-familja. Qegħdin nibdlu il-direzzjoni fejn qabel kellek trasport illi kien il-mażra ta' ekonomija li kienet qed titlef miljuni matul is-sena għaliex interventi, deċiżjonijiet ma ttieħdux u ma sarux, mentri issa b'dawn is-7 proġetti għandek 7 euro ta' ritorn għal kull euro illi ħajkun investit. U naħseb illi dan ifisser ħafna, ifisser aktar effiċjenza fuq it-toroq tagħna u anke ġib magħha sigurtà. Fl-istess ħin ukoll benefiċċji ambjentali u dawk ta' saħħa lil minn dawk ekonomiċi illi huma ċari illi huma ħafna. Il-Ministru ħabbar ukoll li laqa r-rakkomandazzjonijiet ta' Dr. Cordina sabiex parti mill-flus li ser jiġu frankati jintefqu f'infrastruttura ħadra. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.